Ilkoll Flimkien. Hekk jisimha l-kanzunetta l-ġdida tal-grupp Malti The Travelers li ħirġa fil-jum ta' Tnejn. Chris Gatt, il-kantant ta' The Travelers, għalinna li t-tema ewlenija hija l-isfidi tal-ħajja. Taċ fija huwa wieħed li kull persuna taffaċċja numru ta' challenges matul il-ħajja u wieħed għandu jaffaċċjhom u ma jibżax minnhom ovvjament għax eventwalment wieħed jista' joħroġ rebbieħ juri l-kuraġġ tiegħu. The Travelers ilhom sentejn jippreparaw għall-album li se jitnieda fil-ġimgħat li ġejjin. Album li se jinkludu wkoll id-diska li ħarġu s-sena li għaddiet ħafi paċi kuluri. Gatti nota li ħaġa differenti mill-kanzunetti ta' qabel hija li fil-lirika użaw siltiet mill-poeżija ta' Oliver Friġġieri, Jekk. Amalgamazzjoni li saret biex taqqad xi ħaġa tradizzjonali ma' dak kontemporanju. Il-kanzunetta se toħroġ it-tnejn fuq l-istazzjonijiet tar-radju filgħodu biex fil-5 ta' wara nofsinhar jitnieda l-video mużikali fuq il-paġna tagħhom fuq Facebook u YouTube.